ċifri li għadhom kemm ġew pubblikati mill-Programm tan-Nazzjonijiet Uniti għall-Iżvilupp il-UNDP jiġdu li l-politika tal-Gvern Laburista fisret żvilupp qawwi fl-oqsma tas-saħħa, tal-edukazzjoni u tal-ħarsien soċjali fil-kuntest tal-progress soċjo-ekonomiku tal-pajjiż. Fil-fatt dawn il-figuri juru illi Malta rnexxilha tkabbar l-indiċi tal-iżvilupp tal-bniedem magħruf bħala HDI b'6.6% f'perjodu ta' 11-il sena. Dan l-iżvilupp nata spinta kbira l-qoddim bil-bidla fil-Gvern fl-2013, tant li l-klassifikazzjoni ta' Malta fl-Unjoni Ewropea tiebet mis-16 post fl-2010 għad-9 post fl-2021. L-indiċi HDI huwa wieħed utli ħafna għax jitfadaw l-importanti fuq ir-rabta bejn it-tkabbir ekonomiku u l-iżvilupp tal-bniedem. Illum kulħadd jaraf li żieda fil-prodott domestiku gross weħda mhux indikatur assolut tal-progress f'pajjiż. L-iżvilupp irid jagħti każ ukoll ta' kriterji alternattivi bħalma huma l-impjiegi, it-tqassim tal-ġid fis-soċjetà u jekk il-ħtiġijiet bażiċi tan-nies humiex moqdijin. L-Iżvizzera għandha l-ogħla indiċi ta' żvilupp uman fid-dinja, waqt li d-Danimarka għandha l-ogħla wieħed fl-Unjoni Ewropea u l-pożizzjoni tagħhom fil-quċċata baqgħet l-istess. Malta telat mit-32 post fl-1990 għad 23 post fid-dinja u sentejn ilu għad 9 post fl-Unjoni Ewropea. Dan sar possibbli għax it-tkabbir annwali fl-iżvilupp f'Malta kien ta' 0.74% fl-20 sena li għaddew. Fil-bqija tad-dinja it-tkabbir annwali fl-iżvilupp kien 0.64%. Din ir-rata ta' tkabbir ta' Malta ta' 6.6% tisboq ukoll lil dawk tal-ewwel fil-lista l-Iżvizzera u d-Danimarka li esperjenzaw tkabbir ta' 0.40% u 0.64% rispettivament.